Dix-xita li la nizla il-ħin kollu Minar ma taf iż-żomna il-frudin Mal-ċiċim tabban sebel zelle ċismek Tenġiqlu bivleġġa ma' udin ħadd ma jifhem imħabbitna wa kemm jgħidu l-għadna żgħar kull ma tmur titqawwa ma tistax tkun aħjar. Flaxija qabel norqod naħseb dwarek nitlob tul il-lejl noħlom Mobbi taħt li mħadda r-ritratt tiegħek sabiex insibek ħdejja x'nirri ħadd ma jifhem imħabbitna wa kemm jgħidu l-għandna żgħar kull ma tmur titqawwa u ma tistax tkun aħjar. Taf iż-żomna mifrudin Mal-ġiċim tabban sabej zelle ċismek Penġiqlu bivleġġa ma' udin Penġiqlu bivleġġa ma' udin Penġiqlu bivleġġa ma' udin